Aiden Naftis, Shismek, Amanda Xmenu, Kamilek, Joel. Jena jisimmi Grace Galia, Ilija b'seba xhur, għandi żmien 94, miż-żewġa un-nanna u buż-nanna. Imma nasni qiegħda kuntenta ħafna hawnhekk issa. Alright, tista' jgħidilna forsi xi esperjenza li kellek f'da seba' xhur kemm ilek każarkati? Ħassejtni ħanejt kollox li tant jiena milquqa minn kulħadd, inħossni maħbuba minn kulħadd. Inħossni li mill-imħabba lejni għandi ngħix. Għax kulħadd ħassejtu kompli miegħi jaqdini mill-aħjar li jista'. Għall-ewwel dejjaq naqra sa kien titlaq mid-dar u tingħalaq ma kontx imdorrija hekk kont dejjem waħdi, kien ili 20 sena waħdi d-dar. Imma issa x'in sibt ruħi mal-kumpanija u hekk qed inħossni aħjar. Ikolli mmur ngħix id-dar waħdi, issa naħseb li niddejjaq. Għax issa drejta l-kumpanija għandi erba' tfal, żewġin u għandhom it-tfal u kollox. Però ma kienux jistgħu joqgħdu miegħi jirien kollu, jiġu jarawni iva, ma li jibqgħu spiss ħafna miegħi ma setgħu kelli l-helper tajni fil-faġendi. Issa nsib kollox nistgħu. Allura qegħda nħossni dejjem aħjar. Tajjeb, tista' forsi tgħidilna wkoll żin kif kienet ħajtek qabel xi ħaġa fuqek. Jiena dejjem. Kont marra tad-dar, kont dejjem infisda mill-familja minna n-nit. Dejjem hekk tħajja komda. Imma mbagħad meta żewġtu dan u kienna familja sabiħa ħafna, kienu tfal bravi jistudjaw minn laħaq avukat, minn laħaq perit, minn laħaq tabib. Kollha hekk in-nepotijiet. Imma tiżewġt raġel. Bila għal-ħafna kien iħobbni u jirrispettani, kien teacher, kellu paga tajba dak iż-żmien u l-aħjar paga li kien hawn fil-ħajja kważi. Jiġifieri qatt ma kont għext la sinjura waqas fira ngħidlek ma rridx ngħid li kont xi expert. Imma l-ħajja tiegħi ma nistax ingerger minnha. Mbagħad fl-aħħar ir-raġel tagħtu trombożi, mbagħad bdejt naqraw ma ħadd faċċenzja bieħa minn kollox għalih. Illum il-bambin ħadu l-ġenna issa u jdaw. Minn dan l-esperjenzi kollha tsejdna forsi xi ħaġa li baqgħet miegħek tul is-snin? Forsi xi ħaġa li tgħallimt jew xi ħaġa li bqajt tiftakar? Ir-raġel kien teacher kollu jgħallimni. X'jgħidli jiena rabbejtek. U dejjem nisma' milli jgħidli u kull min titini pari naċċettaw nix waħda superva li speċi jekk u ma tantx niftakar ta' bħalissa x'il nara dal-ogħod. Jiġu tfal ngħidu kelma flimkien inkunu nista' niddiskutu bejnietna f'affarijiet oħra u materjali u hekk. Iħobbuna ħafna tfal jirrispettawni ħafna. To boys or to girls, and the boys and the desire, kuljum kamili nġijaw. Kamili għaw dejjem ġijarani, għavoli għal ftit minuti, ġeli ger grulu t-sfelta, għax jiġi fl-ħar narra, bat id-dum ma jħroġ. U najdu, obdi l-fundamenti, l-ordnijiet u mux xidan. Imma bija, xosni all right.